Il-gvern ta' Joseph Muscat jinsab taħt paniku, affaċċjat minn skandlu wara liħor fl-aħħar snin u oħrajn li qed jinkixfu f'dawn il-ġimgħat. Għal dan ix-Shadow Minister Jason Azzopardi waqt dibattitu f'Xarabank fejn sostna li huwa tpoġġa fil-mira tal-gvern ta' Muscat blan li ssir devjazzjoni mill-iskandli li qed jifnu dan l-iktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna. Joseph Muscat intaqa' mas-sidiet tal-Premier. Min ikun li għal negozju dakinhar tal-elezzjoni. Min ikun mal-ħajt jagħmel hekk kara. Gaffarena. Ħanieħduk il-lens u nakkumpanjawk bil-King tal-Lens. Ara jien fil-każ tiegħi qatt ma ltqajt ma' dawn in-nies. In-nies idu jifhmu u jgħidulkom aru każ għalikom Ministru tal-Ekonomija isifer jumejn Dubai u jaħraq 800 euro alkohol. Jumejn. Jimporta. Umbat in-nies tollulhom il-petrol u d-diesel fil-bidu tas-sena bil-wiċċ tot kollu. L-iktar riċenti minn sensiela ta' attakki fil-konfront ta' Jason Azzopardi u dwar arti li għaddiet minn il-kumpanija Marsofin għall-Lavenbrau snin ilu ġewwa ħal-Qormim. Affaċċjat minn dawn l-akkużi bla bażi, Azzopardi għamela ċara li f'temp ta' sija minn xkien sar jaf li kienet waqgħet il-kondizzjoni fuq l-art ordna li jittieħdu passi. Within 1 hour. Mhux bħal dan ministru li wara 15-il xahar kontra Workers Union ma tħarrekx fuq rapport tal-awditur fuq każ identiku, jiena għamilt ordni bil-miktub, mhux bil-fon biss, biex jittieħdu passi kontra Vassallo Group of Companies. Jason Azzopardi għamela ċara wkoll li hu qatt ma ndaħal f'dan il-każ u fakkar li saħansitra rrifjuta li jiltaqa' ma' min kellu kawżi legali pendenti. U jiena irrifjutajt, kif dejjem irrifjutajt li niltaqa' ma' kull min ikollu kwistjoni legali ma' Dipartiment tal-Artijiet u tant kemm ma kienx kuntent bir-risposta li kienu waslu li diversi messaġġi li kien diżappuntat ħafna li jiena irrifjutajt, però hekk gburi li għamilt nirrifjuta li niltaqa' u kolli tiġi deċiżjoni llum nerġa' nagħmel l-istess deċiżjoni, nirrifjuta li niltaqa' ma' min għandu kwistjonijiet legali mal-Lenz. Dwar dan il-każ, Jason Azzopardi diġà fetaħ każ ta' libell għall akkużi bla bażi u attakki mill-Partit Laburista.